4 tiem fuq lajt, il-Knisja f'pajjiżna tiċċelebra kull sena l-festa ta' San Girgor li għal xi wħud ukoll tfisser il-bidu tal-istaġun tal-awm. Din waħda mit-tradizzjonijiet antiki li għadhom ħajjin fostna b'mijiet kbar jerħula lejn ir-raħal tas-sajjieda Marsa Xlokk biex jiċċelebraw dan il-jum li din is-sena se jerġa' jiġi ċelebrat bil-kbir. Dan kif irriżulta wkoll mill-programm ta' attivitajiet li tħabbar mill-Ministru responsabbli Owen Bonnici l-erba' filgħodu fiż-Żejtun. Fost l-att attivitajiet lejliet il-festa se tittella serata kulturali minn wirt iż-Żejtun bl-isem ta' memorji u tifkiriet ma' Charles Flores li tkun animata minn mużika sagra bl-arpa. Dwar il-programm kellimna lill-assistent direttur tal-kultura Clifford Gallia li wkoll tenna fuq l-infjorata tradizzjonali li se tiġi rikonoxxuta wkoll mill-UNESCO. Daw koll l-infjorata biex titgawda l-għada fjum San Girgor li se tiddaħħal ukoll fil-lista internazzjonali tal-wirt intangibbli tal-UNESCO f'Diċembru li ġej alla jrid. Ovvjament il-ġurnata tkun attiva bil-purċissjoni tradizzjonali, il-mixja li kienet issir mill-Imdina sa' Żejtun se ssir minn bir miftuħ il-Gudja sal-Knisja u ser ikun hemm ukoll lingwardja u anke gwida professjonali ta' Jeremy Gregg biex nagħlmu l-istorja ta' Malta lit-tfal. Min barra dan, tħabbar li se jkun hemm ukoll attivitajiet għaddejjin fil-ġonna tal-madwar, fosthom fi ġnien il-Kmand u fi ġnien l-Annejja. Kif trid it-tradizzjoni f'din il-festa wkoll, l-Għana Malti jieħu post ċentrali fl-attivitajiet, fejn se jerġa' jkun hemm dan id-divertiment fl-akwata tal-Pjazza ta' San Girgor. Il-Ministru għall-Kultura l-Artijiet u l-Gvern Lokali għalinna kif għal darba oħra, il-Gvern qed juri l-impenn tiegħu lejn it-tisjieħ tal-identità kulturali nazzjonali, inkluż b'ħidma mal-kunsilli lokali rispettivi. Aħna rridu li daw it-tradizzjonijiet mhux biss nissalvagwardjawhom manka inkabruhom għax aħna rridu li daw l-affarijiet li huma tagħna l-Maltin nagħmluhom iktar sbieħ sabiex uliedna iduqu s-sabiħ ta' dak li huwa Malti. U t-turisti jkunu jistgħu jaraw dawn il-festeġġamenti mill-isbaħ. Preżenti għat-tnedija tal-programm ta' attivitajiet f'San Girgor kienu preżenti wkoll is-sindki ta' Żejtun u ta' Marsa Xlokk, Jonah Juice u Stephen Gregg.